Fid-daħla ta' dar tal-Providenza fl-isfond il-Marċ Karmar ta' Maestro Andrew Colejro propju dal-għodu l-lum is-sibt ġejna hawnhekk biex naraw l-atmosfera ta' din il-maratona ta' 53 siegħa maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza. Propju ltqajna ma' Father Martin Mikallef fejn qalilna x'inhuma l-ispejjeż tad-dar tal-Providenza. Id-dar għandha bżonn 7 miljun euro fis-sena biex tkun tista' tmexxi id-djar li għandna kemm hawnhekk fis-Siġġiewi kif ukoll fil-komunità. Dejjem nixtiequ niżviluppaw iktar is-servizzi tagħna, imma ovvjament ma jkunx l-għajnuna tal-poplu Maltu Għawċi ma nkunux nistgħu nwettqu dan il-ħolm li għandna wkoll biex inkomplu noffru iktar servizzi lil persuni b'diżabilità li jkollhom bżonn servizzi residenzjali. Il-fuq minn 7 miljun euro kull sena spejjeż għad-dar tal-Providenza f'xemx taqli l-ankri fl-qel tas-sajf Malti għal sena oħra ta' volontira żgħażagħ qed jiġbdu ħabel wieħed waqt il-maratona televiżiva tal-volleyball sabiħ li tagħti bilan li jinġabru fondi brisq din id-dar li nfetħet minn Monsinjur Michela Zoppardi fl-1965. Huwa kien irċieva għotja ġeneruża ta' 100 lira minn semmija tiegħu fuq Rediffusion li kienet ġemmet tal-btala tagħha li kompli tħeġġitu biex iwettaq il-ħolma tiegħu li saħansitra saret realtà bil-ħolqien tad-dar tal-Providenza fejn il-persuni b'diżabilità jgħixu f'ambjent li jxirqilhom u li jirrispetta d-dinjità tagħhom. Tlabna lil Tracy Grek, waħda mill-plejers tal-volleyball, tgħidilna għaliex ilha snin twal tieħu sehem f'din il-maratona. Residenti tad-dar tal-Providenza għandhom dritt l-ewwel net li jgħixu ħajja komda, daw għandhom bżonn ma' 7 miljuni fis-sena, ġifieri mhix ċajta. Apparti minn hekk meta nkunu hawn il-ferħ li juru meta ġieli niċċajtaw jibdew jħabtulna matwieqi, jiċabxpulna fil-qudies jitolbu għalina kellna qudies qabel ma bdejna. Sodisfazzjon tarhom meta jieħdu pjaċir, jaħasra ġibilhom naqra ferħ. Id-direttur tad-dar tal-Providenza, Monsinjur Martin Mikallef, kellu appell għal Maltin u l-Għawċin kollha sabiex ikomplu jsostnu dak li xtaqsam il-bidunet il-moħħ wara d-dar tal-Providenza, Monsinjur Michela Zoppardi. Ikkun appella għal poplu Maltu Għawċi biex tul din il-maratona jagħti l-għajnuna tiegħu lid-dar tal-Providenza biex id-dar tal-Providenza tkun tista' tkompli toffri s-servizzi residenzjali li noffru lil diversi persuni b'diżabilità imma wkoll biex inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Għaliex bħal kull persuna jixirqilhom li jgħixu b'dinjità, li jgħixu b'mod li jistgħu anke jirrealizzaw il-ħolm u l-aspettattivi tagħhom.